Xut li ra l-karozza tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia tisplodi spjega li l-qorti xena orribli li rada kienar tal-assassinju. Francis Sant, resident il-Bidnija, rakkonta kif il-ġurnata li fija nqatlet Defni Caruana Galizia għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar kien qed isuq fit-tela tal-Bidnija u ra karozza żgħira bajda ġejja fid-direzzjoni tiegħu. Ħassejt li kien hemm xi ħaġa ħażina. Il-persuna fil-karozza deret li kienet qed tippanikja. Bdejt nibżaw smajt ħożżajr bħal lob tan-nar, imbagħad smajt werżieqa kbira immens u eżatt wara seħħet it-tieni esplużjoni. Din kienet ix-xhieda kommoventi li ngħatat fil-qorti meta t-tlieta komplit il-kumpilazzjoni ta' Yorgen Fenech, l-imprenditur akkużat b'kompliċità f'dan l-omiċidju. Ix-xut li ra l-karozza tisplodi spjega kif il-vettura tal-vittma spiċċat falqa u sqar li dak il-ħin ippanikja, iżda baqa' inkollat mal-istering. Francis Sant spiega kemm dak l-episodju kien krudili u li bla dubju se jibqa' stampat f'moħħu tul ħajtu. Apparti dan ix-xut quddiem il-Maġistrat Rachel Montabello xedu anke diversi uffiċjali tal-Pulizija mit-taqsima tal-Arajju. Xed ukoll Mario Vella li fil-ħin tal-esplużjoni kien qiegħed għand l-Iron Mangeri fil-Mosta. Vella spjega li hu jgħix viċin il-familja Caruana Galizia u kienet bintu li ċemplitlu minħabba l-biża li ġara xi ħaġa fir-razzett tagħhom. Vella mar lura u sab karozza li kienet qed taqbad. Wara Vella tela fuq il-pedana tax-xhieda l-Ispettur Kert Zara bil-qorti tordna li dan jinstema' bil-magħluq. Għal Yorgen Fenech deru l-avukati Charles Merċiqa, Marion Camilleri u Gianluca Caruana Karin, fil-waqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mis-Supretendent Keith Arno u l-Ispettur Kert Zara. Fisem il-familja Caruana Galizia der l-avukat Jason Azzopardi.